Il-Partit Nazzjonalista bistqarrija ibsa ferm jakkuża lill-Prim Ministru li gideb fil-Parlament. Dan seħ meta it-tnejn Robert Abela kien qed jagħlaq id-dibattitu dwar l-estimi għall-uffiċċju tal-Prim Ministru. Fi stqarrija l-Partit Nazzjonalista qal li l-arroganza tal-Prim Ministru kull ma jmur qed tkompli tispikka tant li issa sansitra għażel li fil-Parlament jigdeb meta qal li l-Oppożizzjoni f'xi mument qablet dwar il-ħatra ta' Ġewad Zoppardi bħala kummissarju l-Standards, xi ħaġa li ġiet miċħuda b'saħħa mill-Partit Nazzjonalista. Fl-istess seduta parlamentari, Bernard Grech insista li l-Partit Nazzjonalista kien ilu żmien twil joffri lit tal-ħbiberija u jitlob dialogu ma' Robert Abela, iżda tkaxkir tas-saqajn jikkonferma kemm Abela ma jikkonsultax. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar li l-karigi kollha f'pajjiżna huma importanti u fihom għandu jkun hemm persuni integri u kapaċi. Għalhekk, fi kliem Bernard Grech, il-Prim Ministru għandu obbligu jikkonsulta. Intant il-Partit Nazzjonalista fl-istqarrija tiegħu rimarka li għax il-Prim Ministru arroganti issa spiċċa jemmen il-gideb tiegħu stess.